29 ta' Ottubru, Beatu Mikiel Rua, saċerdot, miet fis-sena 1910. Dan il-Beatu għen lil San Juan Bosco u kien is-suċċessur tiegħu bħala rettur maġġur tas-Salesjani. Taħt it-tmexxija tiegħu, is-soċjetà fi 22 sena kibret minn 800 għal 4000 membru. Il-Papa Pawlu VI iddeskrivih bħala qassis xipli kollu tjubija u ħlewwa, sibu fid-dmirijietu u kollu sagrifiċċju. Mikiel iltaqa' ma' Don Bosco wara li mietlu missieru ta' 16 sena huwa beda jmur is-seminarju u jgħix ma' Don Bosco fl-oratorju fejn kien inkarigat mid-dixxiplina u mill-finanzi. Ta' 18 sena kien l-ewwel fost id-dixxipli ta' Don Bosco u għamel il-voti reliġjużi u 3 snin wara huwa akkumpanja lil fundatur tiegħu f'Ruma u ġar kopja tal-kostituzzjonijiet miktuba minn idu stess għal Papa Piju IX. Meta Don Rua sar qassis, Don Bosco ħabbarlu li kellu jara s-soċjetà tinfirex, li kellu jaħdem u jbati, iżda li kellu wkoll il-faraġ u l-għajnuna tal-mulej. Don Rua ġie Malta darbtejn. Bla dubju li kulħadd iqis lil dan il-Beatu bħala il-bastun ta' Don Bosco u s-suċċessur tiegħu. Imma karatteristika partikolari li kienet tispikka fil-Beatu Mikiel Rua u li xtaqt nifoka fuqha kienet dik li kien raġel ta' tal profond. Kont issibu dejjem l-ewwel f'postu fil-Knisja għal meditazzjoni tal-komunità fejn kien jinżel arkubtejh u jitħobb u jitlob mingħajr ma jiċċaqlaq b'wiċċu jistrieħ fuq il-pali ta' jdejh fil-waqt li jżomm maktur abjad. Fit-23 ta' Frar tas-sena 1887 kmieni filgħodu sar terremot li inħass anki fl-Italja ta' fuq, f'Turin u l-Ilen. Xhieda li kienu preżenti fil-Knisja f'dak il-ħin tal-Qudies li għalija kien preżenti Mikiel Rua jiddeskrivu din ix-xena. Filgħodu ta' 23 ta' Frar tas-sena 1887 aħna is-Salesjani tal-Oratorju inġbarna għal meditazzjoni tagħna fil-kappella tal-Knisja ta' Marija Għajnuna tal-Insara. F'daqqa waħda ħassejna l-art titried b'mod vjolenti taħt saqajna, akkumpanjat ma' 1000 oġġett iċekċku bil-qawwi. Kien bħalli kieku monstru grattess kien qed jipprova jaffeċ il-Knisja bidwiefer tal-azzar. Terremot, terremot, kienet lajta. Il-kol kemm aħna, terrifikati sewwa, ġrejna lejn is-sikurtà tal-bitħa fil-waqt li żammejna għajnejna fuq il-koppla tal-Knisja, nistennewha tikkrolla minn mument għal ieħor. Iżda meta waqaf kollox, il-Knisja deret li ma sofrit l-ebda ħsara. Allura morna lura fil-kappella u hemm insibu li l-Fader Rua ma kienx iċċaqlaq mill-post tiegħu tas-soltu u mill-qagħda ta' talb. Forsi ma kienx jaf x'kien qed jiġri? Huwa diffiċli li temmen dan? Jew forsi kien qiegħed fi stat ta' estasi? Jew forsi anki f'dak il-mument tal-biża' Fader Rua ma rridx jieqaf mit-talb tiegħu. Huwa fatt li il-mewt ma tbeżżax il min ikun ippreparat biex imur jieħu l-ħlas tal-ġusti u jidher li f'dak il-mument it-talb għal Fader Rua derlu li kien iżjed importanti. Imma x'inhu t-talb u kif titlob? Kull min jikkomunika jaf jitlob. It-talb hu li tiftaħ qalbek ma' min iħobbok tant li jissallab għalik u ma' min hu fil-kontroll ta' kollox. Għandna nitkellmu ma' Alla b'kunfidenza għax Ġesu stess għalilna insejħulu missier. Rridu nitolbuh dak li nemmnu li neħtieġu. Min-naħa tagħna għandna ngħinu irwieħna biex naslu għal dan.
Is-sigriet ta' ħajja ferħana hu li lill-Alla nafdawh bir-riżultat tal-isforzi tagħna huma x'inhuma u jagħmel hu u dejjem jifhem aħjar minna x'għandna bżonn. Il-problema hi kemm se ninvestu ħin u enerġija biex tassew infittxu lil Mulej u r-rieda tiegħu f'ħajjitna. It-talb tibbenifika int u l-eżiż tiegħek bih. Fit-talb taf li qed tiftaħ qalbek ma' min iħobbok b'mod etern u jixtieqlek il-ġid aktar milli tixtiequ int għalik innifsek jew għall-eżiż tiegħek. Titlob ifisser li taraf li Alla hu missier ħanin li jader, jaħfer u jifhem iċ-ċirkustanzi ta' ħajjitna u lest li jgħinna u jerfa' it-tuqol tagħna. U dejjem magħna u jekk nafdawh u jieħu ħsieb ta' dawk il-problemi li f'ħajjitna jidhru kbar u bla soluzzjoni. Mingħajru m'aħna xejn u ma nistgħu nagħmlu xejn. Xorta jibqa' l-fatt li ġieli t-talb ma jibdilx is-sitwazzjonijiet ta' ħajti, imma jibdel lili billi jkabbarni fil-fidi tant li nibda nħares lejn is-sitwazzjoni b'mod tant differenti li nispiċċa jkolli ngħid li s-sitwazzjoni bidlet l-intenzjoni tagħha jew inkompli nafda falla u hekk tispiċċa tagħmilli l-ġid u mhux il-ħsara. Mal-ħallieq l-imħabba vera hija r-realtà. Ħafna nies jibqgħu biss joħolmu li forsi qatt xi darba jesperjenzawha. Tan-nieqa ta' xi ħadd li vera jkun ridlek il-ġid tfejjaq ħafna ġrieħi u tikkalma ilma l-temp tal-qalb. Dan hu it-talb, it-tannieqa ħelwa tal-Mulej. U int tfittex li tesperjenzah dan kollu? Talba. O Alla, li tajtna lil Beatu Mikiel Rua fil-Knisja tiegħek biex juri lil ħaddieħor it-triq tas-salvazzjoni. Għatina li bl-eżempju tiegħu aħna nimxu wara Kristu bħala s-sid tagħna biex inkunu nistgħu niġu flimkien mal-proxmu tagħna fil-preżenza ħelwa tiegħek fis-sema. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.